Hello, bonġu. Din i Damaris, kif ħafna jafuha influencer jew content creator. Ila tagħmel dan ix-xogħol full-time għal dawn l-aħħar 6 snin. Daħlet f'dan il-mistier meta l-kumpanija li kienet taħdem magħha għalqet il-bibien. Tispjega li għal-bidu ma kienx xogħol li jrendi, iżda biżżieda fis-segwaċ u l-kollaborazzjonijiet illum qiegħda tfendi sew għal rasa. L-ewwel sena ma qallajniex flus. Tieni sena kienet naqra żgħira ħjar imbagħad qisek bdew isiru jafu bik in-nies u jibdew joffrulek xi ħaġa tibda jinnaf 25 euro law, 50 euro lem, tejtejja. Fimt tibda tagħmel xi ħaġa forsi tieni sena għamilt few hundreds. Wara tlellix tal-filmati, hemm ħafna xogħol, tħejja tal-kontenut, ippjanar tal-impenji tal-ġurnata, b'lista ta' klijenti u videos li jridu jitlestew fil-ħin, tajt il-reklamar inbidel. Issa għaw is-social media u s-social media hemm nies bħalna li wkoll qegħdin jgħinu ħafna businesses ixerdu l-kelma tagħhom b'mod naqra iktar forsi nħoss nispera ġenwin, b'mod iktar uman. Daqqet il-qampina u wasal pakkett biex tagħmel filmat bih. Ħanamlu open with me, ħanaraw xi tjubija batidilna. Imbagħad ħin il-muntaġġ. Jiena drajt neditja kollox mill-mobile, nkollu kollox miegħi. U ma tonqosx ir-riċerka dwar prodotti u servizzi, il-kalendarju ħajjita kollox imqassam bl-eżatt. Jiena nagħmel il-lista tal-klijenti tiegħi li nkun irid noħroġilhom video wieħed jew żewġ videos jew kemm noħroġilhom stories. Sar il-ħin għall-appuntament ma' klijenta magħha soqna lejn in-nofsinhar ta' Malta. Ħalini tiftiem mal-klijenta u kif lestiet appuntament ieħor fi stabbiliment ieħor. Daħlet, ramat u bdiet titkellem waħedha mal-mobile. Jiena naqra żgħira awkward fil-bidu kienet ħafna aktar ibsa u diffiċli għalija. Mal-ħin li qattajna ma' Damaris għal min jaħdem fil-qasam, il-preżenza fuq il-medja soċjali mhijiex biss dwar il-ħin quddiem il-kamera, iżda fuq kollox proċess kontinwu ta' kreattività, muntaġġ u koordinazzjoni li jsir matul il-ġurnata kollha.